Fil-jum li fil-Parlament għaddit il-liġi dwar l-użu responsabbli tal-kannabis, l-eks Prim Ministru u eks-kap nazzjonalista Lawrence Gonzi tefa' pressjoni fuq il-kap Bernard Gregg biex meta jkollu l-poter fidu ineħħi l-liġi. Gonzi li fl-aħħar xhur u ġimgħat sar aktar attiv fl-arena politika kiteb fuq Facebook kontra l-liġi li l-partit li kien imexxiju l-ewwel għamel żmien bla oppożizzjoni imbagħad ħareġ kontra wara biss li Bernard Gregg kien tkellem favur il-liġi u saħansitra qal il-gvern ikkuppjalu l-liġi. Gonzi ddetta li l-Partit Nazzjonalista attwali u talab biex immedjatament meta dan ikollu l-poter ineħħi din il-liġi. Din id-dikjarazzjoni ta' Gonzi ġiet wara li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista tinsab f'konfużjoni sħiħa dwar il-liġi li firdet lill Partit Nazzjonalista. Fil-fatt sa 24 siegħa qabel tkellem Gonzi, il-Partit Nazzjonalista kien skomdu jwieġeb u ma kienx jaf x'jagħmel bil-liġi meta jkun fil-gvern. Konferma ta' danija kif aġixxa l-Viċi Kap Nazzjonalista David Aġus li fuq ix-xandir nazzjonali it-tnejn filgħodu meta kienet jiddibatti mal-Ministru Wayne Bonnici baqa' ma qalx jagħmel Gvern Nazzjonalista futur bil-liġi dwar l-użu responsabbli tal-kannabis. David, jekk intom tiġu eletti fil-gvern wara l-elezzjoni li jmiss, għax għadha mhux tara f'moħħi li, intom il-liġi iżommuha jew tneħħuha. Nistaw biex issa ġurnalistu kollu. Jieħdu d-deċiżjonijiet tagħna. Imma M'għandniex għalfejn nagħmlu.